Dan huwa żmien fejn flimkien irridu niddefendu isem pajjiżna għal uliedna. Dan huwa l-mument li nagħmlu l-aqwa għażla u l-ġid għal pajjiżna. Irridu nqumu flimkien biex innatfu isem pajjiżna minn dan il-ħmieġ qabel ma jkun tard wisq. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt li kien intervistat fuq Net Television. Ejja naħdmu flimkien, ejja neħdu din l-okkażjoni illi inħarsu issa l-interess ta' pajjiżna. Naraw kull wieħed u waħda minna x'jista' jagħmel illum. Ħada ħajkun tard wisq. Illum irridu niġu flimkien, irridu naraw, irridu nagħtu l-aħjar tagħna. Adrian Delija qal il-kriminali ħatfu l-Partit Laburista u użawh għal skopijiet tagħhom. Dawn il-ftit nies li ħatfu l-Partit Laburista għadhom hemmhekk u għadhom qed jibqgħu jagħmlu l-ħsara lil pajjiżna u l-reputazzjoni tagħna. U dan fi żmien meta għajnejn id-dinja għadhom fuqna u meta ħafna persuni li qegħdin ibatu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dawn il-flus kollha li qegħdin jinsterqu bil-korruzzjoni imisshom intużaw biex tingħata għajnuna lil aktar minn 100,000 persuna li l-gvern ma jenhomx waqt l-imxija tal-coronavirus u li 7,000 ħaddiem bla xogħol li għall-gvern ma jeżistux. Kienu jitraħħsu aktar kontijiet tad-dawl u l-ilma u ninvestu fiż-żgħażagħ tagħna u nsaħħu l-pensjonijiet tal-anzjani tagħna. Id-deċiżjonijiet l-ħżiena tħallsu għalihom intom. Il-korruzzjoni tħallsu għalihom intom. Id-deċiżjonijiet li ma jistax jieħu għax marbut għax miftijem għax ideħ marbutina xostaċ, tħallsu intom għalihom kuljum. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li Robert Abela għandu ideħ marbutin u minkejla għalinna l-diskustat ir-riżulta li kien jaf b'dan id-dil korrott tal-Montenegro. Skoprejna illi Robert Abela Prim Ministru l-ġurnata ta' qabel kien daħaq bin-nazzjon. Kien ġiem għalinna li disgustat, jisu kien għadu kif skopra. Xinti meta tkun disgustat, għax tara xi ħaġa u tajt, ara x'ġara. Mu veru xejn. Siċċurilu kien jaf. Qed jitħaq bin-nies da. Adrian Delija appella biex flimkien bħala poplu maqut nagħtu sinjali l-affarijiet se jinbidlu li se neqirdu darba għal dejjem isser mill-but tan-nies li qed isir bil-korruzzjoni qabel ma r-reputazzjoni tagħna titkisser b'mod irreparabbli. Flimkien irridu issa nqumu għal pajjiżna. Irridu issa f'dan il-mument. Ħalli ma jkunx tard wisq għax ġejjin iktar affarijiet illi ħajmlu ħsara pajjiżna. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jagħmel pressjoni fuq kull każ ta' korruzzjoni. Dan sabiex il-Partit Nazzjonalista jieħu l-aqwa deċiżjonijiet għal pajjiżna u jkun verament gvern alternattiv, gvern nadif fejn mingħajr il-korruzzjoni il-ġid li noħolqu verament jasal għand kulħadd u flimkien nagħmlu l-bidla li tant jeħtieġ pajjiżna.